Għandna viżjoni għal pajjiżna fejn l-ekonomija taħdem 8 feet mal-ambjent. Li nħarsu l-aktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna fejn l-istituzzjonijiet ikunu b'saħħithom u jaħdmu b'mod indipendenti fl-aħjar interess tas-soċjetà. Pajjiż xprunat mill-innovazzjoni fejn in-negozju u l-business jimirħu mingħajr il-bżonn ta' korruzzjoni. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt il-mass meeting tal-Indipendenza quddiem id-Dar Ċentrali. Adrian Delija sellem lill-Prim Ministri ta' Malta, George Borch-Olivier, Dom Mintoff, Edi Fenech-Adami u Lawrence Gonzi u saħaq li grazzi għal viżjoni u d-dedikazzjoni tagħhom illum pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha li tiffunzjona kif ukoll social welfare b'saħħtu. Edi Fenech-Adami. Edi Fenech-Adami illi f'wieħed mill-ewwel diskorsi tiegħu u nikkwota għall-futur ta' pajjiżna kien qiegħed jistedinna u li dak il-futur kien l-Ewropa. Il-viżjoni ta' xi ħadd illi mwieled fit-taqbida għal ġlieda d-demokrazija, għal ġlieda tal-ħelsien tal-espressjoni, kien diġà jaf, joħlom, jaspira fejn irid jieħu lil pajjiżna. Huwa qal li grazzi għal ħidma tal-Prim Ministri preċedenti llum Malta hija stat indipendenti u membru tal-Unjoni Ewropea. Adrian Delija qal li nuqqas ta' pjan fit-tul tal-Gvern Laburista li m'għandux viżjoni qed iwassal għal ħsara soċjali u ambjentali. Illum ta' 55 sena. X'inhi il-viżjoni ta' dan il-Gvern? X'inhi l-għajta? Is-sejħa għandu viżjoni dal-Gvern? M'għandux. Flok viżjoni hemm ċpar. Għandna Prim Ministru li jiftaħar illi ma jridx illi jkollna pjan fit-tul. Sfortunatament illum f'pajjiżna hawn l-ar kwalità ta' arja fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u mhux qegħdin nindirizzaw b'serjetà l-iskart kollu li qed jiġi ġenerat biż-żieda qawwija fil-popolazzjoni. Riżultat ta' nuqqas ta' pjan u liedna se jibdew is-sena skolastika ġdida jieħdu l-edukazzjoni tagħhom fil-containers minflok fil-klassijiet. Is-servizz tas-saħħa wkoll mhux qed ilaħħaq biż-żieda fil-popolazzjoni tant li l-appuntamenti fl-outpatient fl-isptar qegħdin dejjem jaqgħu lura u aktar żgħażagħ Maltin mhux qed jirnexxielhom ilaħħqu maż-żidiet qawwija tal-prezzijiet tal-proprjetà biex ikollhom saqaf fuq rashom biex jibdew familja. Għandna żgħażagħ tagħna illi mhux jixtru u jkunu sidien ta' djarhom. Tiftakru l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern illi kien għamel skemi biex kulħadd ikun sit ta' daru. Illum għandna żgħażagħ illi bil-kemm jifilħu jikru il-proprjetà. Fil-jum meta fid-dinja kollha saru dimostrazzjonijiet biex iqajmu kuxjenza dwar il-bdil fil-klima, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sejjaħ lill-Gvern sabiex jiġi ddikjarat emerġenza nazzjonali ambjentali u biex jissaħħu l-miżuri kollha fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Huwa qal li matul ix-xhur li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iressaq il-viżjoni tiegħu għal Malta, viżjoni li se tkun qed tilħaq l-aspirazzjonijiet tagħna bħala nazzjon. L-indipendenza mhux biss ġurnata fejn niftakru fuq dak li ksibna l pajjiżna, huwa wkoll jum fejn għandna nħarsu lejn il-futur tagħna u nistaqsu lil nfusna fejn irridu lil pajjiżna jkun fis-snin li ġejjin. Adrian Delija temm jgħid li dan huwa dmir tagħna lkoll li ngħatajna meta ksibna l-indipendenza. Il-Partit Nazzjonalista qed iwieġeb għal din is-sejħa u għalhekk qed inresqu l-pjan u l-viżjoni tagħna li jwassal lil Malta fis-snin li ġejjin.